Ftuħ gradwali mill-14 ta' Ġunju għall attivitajiet ta' divertiment fosthom illi dawn l-avvenimenti ikunu miftuħin biss għal persuni vaccinati bisħieħ grazzi għaċ-ċertifikat ta' vaccinazzjoni. Dawn huma wħud mill-proposti tal-kampanja Restart żvelati mill-Gazzetta illum illi magħmula fost l-oħrajn minn operaturi tal-istabbilimenti ta' divertiment u DJs li ġew ippreżentati lill-awtoritajiet tas-saħħa kif issa pajjiżna tjara tnaqqis sostanzjali fl-ammont ta' gażi ġodda u laħaq l-immunità tal-massa. Din il-kampanja tipproponi li mill-14 ta' Ġunju jinfetħu l-attivitajiet bl-istabbilimenti jilqgħu fih ħdanhom sa 25% tal-kapaċità illi il-post jesaf nies. Bl-ammont ikun ikkalkolat fuq kull metru kwadru u bil-massimu jibqa' ta' 300 persuna. Ta' fil-waqt li matul Lulju il-limitu jiżdied għal 50% u massimu ta' 800 persuna, ix-xahar ta' wara jiżdied għal 75% bil-limitu jlaħħaq il-1100. Fil-waqt li f'Settembru ikun hemm ftuħ totali la darba l-popolazzjoni tkun imlaqma bisħieħ. Bix-xhur ta' wara ikun hemm assessjar kontinwu tas-sitwazzjoni. L-operaturi qed jipproponu li fid-daħla tal-attivitajiet ikun hemm uffiċjali awtorizzati li jikkonfermaw il-validità taċ-ċertifikat ta' vaccinazzjoni u illi lesti jħallsuhom minn buthom biex kollox ikun segwit b'reqqa u b'attenzjoni meħtieġa. Il-kampanja Restart qed tipproponi wkoll li għal dan is-sajf biss kemm jista' jkun jiġu lejn il-Gżejjer Maltin turisti mlaqma b'mod sħiħ biss għajr l-uliet illi ma jkunux ħadu l-vaċċin minħabba l-età. Dan blan illi fil-waqt li tiġi salvagwardata saħħet il-Maltin u l-awċin pajjiżna ikun destinazzjoni li joffri lit-turist is-serħan il-moħħ illi jixraqlu.